Sensiela ta' trasferimenti bankarji iffirmati mill-mara tan-Notari Van Barbara jipprovdu prova ċara ta' miżappropriazzjoni u frodi fil-konfront ta' ex-klijenti tan-Notar Barbara. Dan kien iddikjarat mill-avukat fisem 3 klijenti li taw aktar minn 30,000 euro lil Barbara. Fir-risposta tal-ex-klijenti għar-rikors issema kif in-notaru martu Rosen Barbara Sarb kienu jaħdmu mill-istess blokka. Barra minn hekk ġew preżentati transazzjonijiet bankarji deskritti bħala spejjeż li kienu jinkludu x-xogħol taż-żewġ persuni. Issemma wkoll kif barra minn dawn l-ispejjeż Martin Notar irċeviet fil-kont tagħha pagamenti dovuti lil żewġa għal servizzi provduti mill-istess żewġa. Hawnhekk intqal li dan kollu jiġi fix-xejn dak li Martin Notar Barbara qalet li hi qatt ma daħlet fix-xogħol ta' żewġa li miet bil-COVID-19 fl-Indja waqt li l-koppja marret biex tadotta. Adrian Naġus, l-allegat mandant tal-qtil tal-avukat Karmel Kirkop, fetaħ proċeduri kostituzzjonali għaliex ġiet miċħuda it-talba tiegħu għal ħelsien mill-arrest. Huwa qed jgħid li nkisrulu drittijiet tiegħu għaliex il-qorti ċaħdet it-talba tal-libertà proviżorja primarjament minħabba biża' marbuta mad-diżordni pubblika. Adrian Naġus, wieħed mill-aħwa tal-Maksar, qed jiġħad l-akkużi marbuta mal-qtil ta' Kirkop. F'seduta mqanqla fil-qorti fil-kawża ta' libelli ppreżentata mill-Ministru Owen Bonnici, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzoppardi akkuża lill-Ministru bħala ko-parteċipant fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. Il-Ministru Bonnici kien ippreżenta libell wara li Jason Azzoppardi kien għajjal lil Bonnici bħala giddieb u kriminal fuq il-midja soċjali. Meta mistoqsi mill-avukat tal-Ministru Bonnici, Paolo Lija, jekk hux qed jgħid li Dr. Bonnici huwa korresponsabbli għal qtil ta' Caruana Galizja, Azzoppardi wieġbu iva. Din hija raġuni għaliex hawn din il-mibeda f'dan il-pajjiż vili tenna lija fost ħafna ħajjat ġej ukoll minn Jason Azzoppardi.